Teresa Kassar minn Birkirkara wirtet l-irwol li tixel xema qoddim is-salib mingħand ħabib tagħha li qabel miet kienu lieħu ħsiebu. Teresa kienet ilha dawn l-aħħar 15-il sena tixel xema qoddim is-salib rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Meta insomma kont nixellu x-xema kullum forsi ilu 15-il sena mejjed għax eżatt ma nafx. Ilek 15-il sena tixel ix-xema? Ilu nixellu ġieli għaddi xi ħadd jixellu wkoll u tuni n-nies ituni x-xema biex nixalilu. Tirrakkonta kif is-salib għadda minn ħafna u biddel postu 3 darbiet. Oriġinarjament kien flok ir-roundabout li tagħti għad-daħla tal-Isptar Mater Dei fejn kien hemm ukoll sqaq imsemmi għalih, sqaq is-salib. Wara li t-tajjar tneħħa minn postu meta nbena l-Isptar Mater Dei u tpoġġa fil-kantuniera mad-dawra tal-fabbriki. Anke hawnhekk reġa' saritlu l-ħsara għaliex tqaċċat minn xi ħadd. Minn hawn iżda s-salib reġa' mexa u spiċċa f'faċċata tat-triq fejn sallum għadu motti. Issa peress li hawnhekk se jerġgħu waqgħu minħabba l-isptar, is-salib se jagħmluh in-naħa tal-ilem għax hawnhekk ġie mal-imsier ma' San Ġwan. U aħna ma rridux ma' San Ġwan, għax għandek ma' Birkirkara. Dak għandu l-istorja kulħadd jaf kif qiegħda. Ir-raġel li kien bil-qiegħda taħt is-salib ra raġel dieħel jiġri fi sqaq is-salib. Ir-raġel ieħor saqsa lir-raġel li kien bil-qiegħda jekk daħal xi ħadd fl-isqaq. Qallu iva u dak daħal ukoll fl-isqaq. Ftit tal-ħin wara dan ir-raġel ħareġ mill-isqaq u meta dak li kien bil-qiegħda mar jiċċekkja sab l-ewwel wieħed li kien daħal fl-isqaq mal-art fid-dmija. B'xokk fuqu qal rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Mhux biss oriġinat id-diska bl-istess isem imma anki salib li minn din l-istorja l-hawn ċertament li ra ħafna qudiemu.